L-Awtorità Maltija l-Lob b'kollaborazzjoni mal-Microsoft nediet sistema ġdida li se tara l-applikazzjonijiet tal-liċenzji u s-sottomissjonijiet ta' dokumentazzjoni meħtieġa brabta mal-istess proċess isiru online. Dan permezz ta' portal elettroniku sikur li se jieħu post is-sistema preżenti illi dwarha tkellem aktar iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija l-Lob, Joseph Kuxkiri. Bħalissa l-proċess huwa bbażat fuq il-karti, ġifieri qed tapplika l-liċenzja tittibat bata flun-karti. Għana nrispondu b-email, komunikazzjoni prinċipali bil-karti jew b-email. Issa krejna portal. Li bijenti kull informazzjoni u dokumentazzjoni tintbat mod diġitali minn portal apposta. Barra minn hekk, kull operatur se jkollu kod apposta biex meta jibgħat dokumentazzjoni diġitali jew jitlob xi informazzjoni lill-awtorità ikun jaf fiex wasal il-proċess. Da kollu bilan li tissaħħaħ il-komunikazzjoni reċiproka bejn l-awtorità u l-klijenti tagħha. Fi sfond ta' proġett teknikament kumpless, l-awtorità ħasset il-bżonn tal-hekk imsejħa user-friendly trials. Qabad naqsu 5 kumpaniji u ttestjana s-sistema magħhom. Ċevejna xi feedback minn għandhom, ovvjament li aħna minna anke xi tibdiliet żgħar li kien hemm bżonn isiru. Allura qabel ma mmorru aħna for the official launch kif qed nagħmlu llum għax millum issa s-sistema ħad tibda taħdem, ikun moħħna mistrieħ li ċertu forsi żbalji tekniċi jew affarijiet li nistgħu nirranġaw fis-sistema nkunu għamilnihom qabel ma llonċajna s-sistema. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, Ekonomija Diġitali u Innovazzjoni Silvio Xkembri innota li din hija sistema imsejsa fuq viżjoni ta' gvern li jrid inqas burokrazija u iktar effiċjenza. Din il-proċess anke fl-industrija teknoloġika bħal di tagħmel aktar attrajenti biex nagħmlu leġiżlazzjoni ta' Malta kol regolatur Malti iktar attrajenti għal iktar kumpaniji biex nixbduhom lejn Malta. Allura dan huma inizjattivi li l-Gvern tkompli kemm jista' jkun jippromovihom. Din is-sistema hija biss l-ewwel pass fi proġett tal-Awtorità Maltija l-Lob li ħares ferm lil hinn mill-operaturi tal-lob. Proġett li eventwalment se jara l-istess ħaġa tkopri l-operazzjonijiet għabbażi tal-art bħal każinos, ħwienet tal-lob, lotteriji nazzjonali u tombla kummerċjali.